F'sena mindu daħlet fis-seħħ ir-riforma fil-liġi tal-kirja ta' qabel l-1995, 122 familja gawdew minn dan is-sussidju li qed jagħti l-Gvern. Din l-informazzjoni ingħatat mill-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrik Galdes fil-Parlament. Hawnhekk ħareġ kif fi żmien 12-il xahar is-sussidju maħruġ mill-Gvern kien ta' iżjed minn 211,000 euro. Dwar dan tkellimna mal-Ministru responsabbli mill-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrik Galdes li qal kif din ir-riforma soċjali qed tara li ma tħalli lil ħadd bla saqaf fuq rasu. Dan hekk kif qed tindirizza l-bżonnijiet tal-pensjonanti mill-quta li se jieħdu massimu ta' 10,000 euro. Matul dal-aħħar sena l-Gvern ħareġ ammont sostanzjali wkoll ta' fondi biex jgħin il-familji li kellhom il-kera ġustata, jipproteġi l-inkwilini, imma fl-istess ħin ukoll dawn ikunu jistgħu ħallsu kirja ġustata biex anke s-sidin jingħataw ukoll kirja aktar xierqa skont il-valur tas-suq. Il-Ministru Galdes qal magħna kif fi żmien li ġej aktar familji se jgawdu minn din ir-riforma soċjali hekk kif mijiet ta' familji resqu quddiem it-taqsima responsabbli fih dan l-Awtorità tad-Djar biex tassisti u toffri servizz legali bla ħlas lill-inkwilini. M'hemmx dubju aktar rikorsi qegħdin jidħlu għaliex ovvjament matul iż-żmien mindu daħlet il-liġi iktar sidien tħajru li jagħmlu rikors quddiem il-Bord tal-Kera, meta daw jiġu deċiżi il-Gvern diġà alloka l-baġit neċessarju biex kun jista' jsostni lil dawk l-inkwilini li għandhom id-dritt li jibqgħu jgħixu f'dawn il-kirjiet ta' qabel 1995 sal-ġurnata tal-mewt tagħhom biex bekk ovvjament jingħataw is-sosten finanzjarju meħtieġ.